Il-Vanġelu li għadu kemm qara Fader Ivan jispiċċa b'din il-frażi. Erodi kien ifittex ħafna li jara lil Ġesu. Kien sema ħafna dwaru, forsi wkoll wasallu xi kliem sabiħ li Ġesu kienet jgħallem, ħobb il-ladu tiegħek, imberkin il-foqra, imberkin dawk li jħennu, imberkin dawk li jġibu l-paċi. U ġitu kurzita kbira u xewqa kbira li jara lil Ġesu. Din kienet ukoll xewqa ta' ħafna qaddisin. Kienet xewqa kbira wkoll tal-Quddies tagħna San Vinċenz de Paul. Ħadd pjaċir nara u nirringrazzja ħafna lill-Ministeru ta' kemm organizzajtu lill-awtoritajiet ta' din ir-Residenza b'din ixbija sabiħa fis-santi, fil-bnadar, fil-banners. U fija naraw lil San Vinċenz de Paul ħabib ta' tfal il-tiema, saċerdot li taħajtu għal-foqra. U ħallina kidba sabiħa mhix twila ħafna li aħna naqraw bħallum fil-festa tiegħu kull 27 ta' Settembru. U fija jgħidilna aħna rridu naraw lil Ġesu fil-proxmu tagħna b'mod speċjali fil-fqar. U l-risposta għal dik ix-xenqa kbira, l-ħerqa u x-xewqa kbira ta' Erodi li jara l-Ġesu, aħna għandna risposta liha. Il-Ġesu tiltaqa' miegħu fil-proxmu. Dak li qiegħed ħdejk huwa xbija ta' Ġesu. Tgħid li imma kultant naraħ naqra antipatiku jew ma naqbilx miegħu f'kollox ma jimpurtax. Dak huwa l-mulej Ġesu. L-istedina ta' kull wieħed u waħda minna hija li nħobbu l-xulxin bħalma ħabna hu u naraw il-Ġesu fil-proxmu. Għaliex meta niltaqgħu miegħu b'wiċċ imbiċċ se jgħidilna kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni, kont marid u ġejt iżżurni, kont il-ħabs u ġejt tarani. U aħna ngħidulu imma fejn, meta? Kull ħaġa li għamilt ma l-iżgħar fost ħuti għamilta miegħi. Kemm fit-tajjeb kemm fil-ħażin għax hemm il-lista l-oħra. Imma aħna ħan nikkonċentraw fuq it-tajjeb. Dak kollu li nagħmlu lil proxmu tagħna il-mulej jgħoddu magħmul lilu nnifsu. L-Appostu missierna San Pawl inħasat u għaw sejr lejn Damasku. Ġesu jgħidlu Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitan? Min int mulej? Jiena Ġesu li qiegħed tippersegwita. U Pawlu nimmaġinah jien jirrifletti ħafna fuq dan il-kliem ta' Ġesu. Ġesu ma qalux għaliex qiegħed tippersegwita lid-dixxipli tiegħi jew lill-Knisja tiegħi, għaliex qiegħed tippersegwitani. Għaliex Ġesu jgħod magħmul lilu dak kollu li wieħed jagħmel mad-dixxipli tiegħu, mal-iżgħar fost ħutu. U allura kemm di tisir fostna? Il-mulej ma jinsieħx. Illum bl-interċessjoni ta' San Vinċenz de Paul nitolbuh biex aħna naraw il-Ġesu f'xulxin. U ħanieqaf billi ngħidilkom storja qed diġà lis-segretarju parlamentari għax di storja tolqotni ħafna mill-ħajja ta' San Vinċenz de Paul. San Vinċenz de Paul kien imur Pariġi, iħabbat il-bibien tan-nies sinjuri
u jitlobhom il-karità għall-foqra. U darba ħabbat fuq bib ta' dar sabiħa u ġisit id-dar. Jista' jkun li kien waqa' mis-sodda, imma insomma ma kienx l-aqwa ġurnata dakinhar. U dan spera ma ttirx iżjed imma żomma. U għax kultant tmur biex taqbad xi ħaġa u tibqa' sejra aħjar nagħmlu la ġebla ta' faderiva. U dana ħadu bil-erra lil San Vinċenz de Paul u vinlu daqqa ta' ħarta. San Vinċenz de Paul waqaf, għallu grazzi, għallu din għalija, għallu għandek xi ħaġa l-fqar u ikkonvertih bl-umiltà tiegħu, bil-paċenzja tiegħu. Niftakar, nimmaġina San Vinċenz de Paul bħalna ftakar xi dnub li kien qal din għalija ħaqni. Għamilt il-penitenza, lesta. Imma issa xort għandi bżonn xi ħaġa l-fqar għax daw iridu jieklu. Sax imur ngħidilhom jiena daqqa ta' ħarta biss illum. Sax tikollha daqqa ta' ħarta. U konvertih il dak il-Sinjur bl-umiltà tiegħu. U ħeġġeġ ukoll ħafna nisa nobbli ġo Pariġi li jingħaqdu miegħu u kienu jagħmlu ħafna karità mal-foqra. Kemm ħaġa sabiħa li f'pajjiżna li magħruf għal ġenerożità, aħna l-Maltin kull meta jkun hemm appell ta' ġenerożità nikkonkorru, kemm ħaġa sabiħa. U din l-ħaġa mbirka u ta' min ikompliha u jberika u jfaħħarha. Kemm ħaġa sabiħa li aħna nitalmu mill-Quddisin bil-paċenzja u l-umiltà nirbħu il-minu superf u nġaluh bħalna jara l-Ġesu fil-proċmu. Issa ninġabru biex nagħmlu t-talb tagħna, Rivan, hemm xi ħadd li prepara.